Ġimgħat qabel mal-Pulizija konfiskat il-mobile tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat l-informazzjoni minnu ġiet kollha kemm hi ikkanċellata. Dan kif l-ex mexxej Laburista saħansitra kien fittex fuq Google kif tħassar il-messaġġi u kif tikkanċella l-informazzjoni minn fuq l-iPhone. Dan kollu ħareġ minn xhieda li tal-espert tal-qorti Keith Kutajjar fejn spjega illi il-mobile ta' Muscat kien ingħata reset komplet fit-28 ta' Diċembru tal-2021. Ġimgħat qabel mal-Pulizija wettqu rejd fid-dar tal-ex Prim Ministru. Ir-rejd twettaq fit-19 ta' Jannar l-ġimgħat wara Muscat jagħti il-mobile lill-Pulizija minnu fih. Madankollu ma rridx jagħti il-PIN lill-investigaturi. Bil-PIN wara sena ta' investigazzjoni sar magħruf illi kien 227488. Madankollu meta dan il-mobile kien infetaħ jidher illi tista' tgħid li daqs li kieku kien ġdid fjamant. Għaliex tliet qabel ma spiċċa fidejn il-Pulizija allegatament l-istess Muscat kien ħassar kollox minn fuq. Kutajjar spjega li l-istess Joseph Muscat kien fittex fuq Google kif seta' jagħmel dan tal-inqas darbtejn waqt li preżenta l-evidenza ta' rapport bħala parti mit-tfittxija li saret fuq id-devices tal-ex Prim Ministru. Fl-istess ġimgħa illi id-dejta minn fuq il-mobile tal-ex Prim Ministru kienet imħassra kien sar magħruf l-iskandlu brabta mas-cyclotron kif ukoll l-Ambaxxata Amerikana kienet ħabbret illi pajjiżna u l-investigazzjonijiet brabta mal-korruzzjoni kienu jinsabu taħt għajnejn l-Istati Uniti. Għaliex l-ex deputat mexxej Laburista Conrad Mizzi u l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat Keith Schembri kienu ġew ipprojbiti milli qatt jitlu fl-Istati Uniti. Preżentament, Joseph Muscat, Keith Schembri u Conrad Mizzi flimkien ma' oħrajn idħabtu wiċċhom ma' akkużi relatati ma' ħasil ta' flus, korruzzjoni u tixħim brabta mal-ftehim meqjus mill-qorti bħala fraudolenti, ċoe id-dil tal-isptarijiet. L-akkużati qed jiġħdu l-akkużi miġjuba kontrihom.